20 ta' Lulju, Santa Margherita Verġni u Martri. Illum issir it-tifkira ta' Santa Margherita jew Marina Verġni u Martri. Jingħad li din kienet bint Assis pagan minn Antiochja ta' Pisidja u li kienet konvertita minn mara Nisranija li rabbieta fl-Okomma. Hija mietet martri taħt l-Imperatur Dioklezzjanu. Jingħad li meta kienet qed tiġi interrogata dwar it-twemmin tagħha, l-imħallef qalilha li tfajla intelligenti bħalha ma kienx jixraqilha tadura lil Ġesu li miet imsallab. Il-qaddisa staqsietu kif kien jaf li Ġesu miet imsallab u meta l-imħallef weġiba li l-kotba tal-insara stess fil-Vanġeli kienu jgħidu dan, il-qaddisa kienet pronta weġbitu: mela allura ma qlibx il-folji ta' wara fejn jingħad ukoll li dan Ġesu qam mill-mewt u ħareġ rebbieħ mill-qabar. Santa Margherita hija waħda mill-14 il-qaddis awżiljarju u hi msejħa kontra l-mart tal-Kliwi. Hija wkoll il-patruna li tipproteġi lin-nisa u lit-tarbija waqt it-tqala u l-ħlas. F'Għawdex, il-parraċċa tas-Sannat hija dedikata lil din il-qaddisa. Tinsab meqjuma wkoll fil-Monasteru tat-Terzjarji f'Bormra u knejjes żgħar dedikati lilha insibuhom fis-Siġġiewi, il-Mosta u Għajn Riħana. Il-mara li rabbiet il-Santa Margherita minn fl-Okomma, għax omma mietet meta Margherita kienet għadha tarbija, kienet Nisranija. Din tellet li ċkejkna Margherita fir-reliġjon Nisranija bil-moħbi. Margherita twarawmet fil-fidi Nisranija u meta kibret offrit lilha nnifisha u l-verġinità tagħha lil Alla. Meta missiera sema b'dan ma ridx jaf aktar biha u għalhekk baqgħet tgħix ma' din il-mara twajba li kienet qed trabbija. Ġurnata waħda waqt li kienet qed tiraq il-merħla fl-Eliqi lemaħa wieħed Ruman jismu Olbrus li miġbut lejn is-sbuħija tagħha xtaqa u rieda għalih. Iżda hi ma riditx taf bih għax kienet wedet il-verġinità tagħha lil Alla. Olbrus inkorla bil-kbir għal Margherita u ħada quddiem l-awtoritajiet f'Antiochja u akkuża li kienet Nisranija. Għalkemm Margherita ġiet medda bil-mewt jekk ma tiċħadx il-fidi tagħha, din ix-xbejba qaddisa baqgħet soda fil-fidi. Hawnhekk għaddewha minn ħafna torturi biex jippruvaw ibidlula fehmitha. L-ewwel ippruvaw jaħarquha imma ma ġrala xejn, u mbagħad rabtula jdejha u saqajha u tefgħuha f'galdarum bil-ilma jali. Imma t-talb tagħha instema' għal darb'oħra għax il-ħbula inħallu u hi ma ġrala xejn. Fl-aħħar ġie ordnat li tinqatala rasa. Din id-darba kisbet li riedet u mietet bħala martri. Jingħad li l-martirju tagħha seħħ fis-sena 304 wara Kristu fl-eqqel tal-persekuzzjoni. Li timxi wara Ġesu jinvolvi ħafna sogru, xi drabi saħansitra ħajtek stess. Il-martri huma nies li jippreferu jieħdu r-riskju tal-mewt milli jċarfu s-sisien tal-ħajja tagħhom kollha il-fidi f'Ġesu Kristu. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd irid iħalli din id-dinja, il-prosekuturi u dawk li ppersegwitati. Il-mistoqsija hi x'kuxjenza ser iressaq kull wieħed quddiem il-mulej fil-ġudizzju. Waqt li niftakru fix-xhieda li jurew il-martri tal-bieraħ u tal-lum, ninkoraġġixxu ruħna billi nimxu wara Ġesu billi nagħmlu sagrifiċċji żgħar. Din li ġejja hija talba għal waqt it-tqala u l-ħlas
lejn Santa Margherita. Mulej mis-sir tagħna, ferħ kbir sirna nafu li nibtet fostna ħajja ġdida. Nirringrazzjawk ta' dan ir-rigal tal-għaġeb li bih tajtna semmijek fil-ħolqien ta' din il-kreatura ġdida. Inti taf kemm ngħaddu minn biża' u qtih il-qalb matul iż-żmien li fih qegħdin nistennew din it-tarbija. Nitolbuk għalhekk żomm taħt il-ħarsien tiegħek din il-ħajja ċkejkna u delikata f'dan il-ġisem u ruħ moħbija fil-ġuf sabiex tasal għad-dawl tad-dinja qawwija u sħiħa. Aħna rridu nagħtuha twelid ieħor fil-Magħmudija biex tkun ħaġa waħda miegħek u kollha tiegħek. Marija Omm Alla, aħna nafdaw din it-tarbija lill-qalb tiegħek ta' Omm. Santa Margherita Verġni u Martri, protettriċi tan-nisa waqt il-ħlas, idħol għalina f'dan il-mument diffiċli. Amen.